Il-qorti laqet it-talba l-ħelsien mill-arrest ta' Carlos Paċ filwaqt li naqset ukoll l-ammont tad-depożitu impost fuq Cleven Paċ, deċiżjonijiet li jistgħu waslu biex iż-żewġ akkużati jinħelsu mill-kustodja preventiva. Carlos Paċ ingħata l-ħelsien mill-arrest taħt depożitu ta' 15,000 euro u garanzija personali ta' 35,000 euro wara li l-qorti kkunsidrat is-sottomissjonijiet ippreżentati matul is-seduta tal-ġimgħa. Id-difiża sostniet li Paċ ilu ammont konsiderevoli ta' żmien miżmum taħt arrest preventiv u li jekk jinħeles għandu prospett impjieg. Ġie argumentat ukoll li ż-żamma tiegħu fil-kustodja kienet ser twassal biex jitlef din l-opportunità filwaqt li ġie enfasizzat ukoll li hu missier ta' tliet tfal żgħar. Fl-istess seduta il-qorti ddeċidiet ukoll dwar talba separata mresqa minn Cleven Paċ li kien diġà ingħata l-ħelsien mill-arrest fil-5 ta' Ġunju iżda baqa' miżmum minħabba li ma rnexxilux iħallas id-depożitu ta' 15,000 euro impost bħala waħda mill-kundizzjonijiet. Il-kumpilazzjoni tal-provi fil-konfront tal-akkużati għadha għaddejja. Sirjan ta' 29 sena ngħata l-ħelsien mill-arrest wara li wieġeb mhux ħati għall-akkużi li stupra lil martu ta' 21 sena diversi drabi. Bordni tal-qorti isem l-akkużat ma jistax jiġi ppubblikat sabiex tiġi mħarsa l-identità ta' bintom ta' sentejn. Il-każ ħareġ wara li fit-19 ta' Ġunju li għadda l-mara resqet rapport quddiem il-pulizija fejn allegat li żewġha kien stupra f'aktar minn okkażjoni waħda. Il-Maġistrat Nadja Helena Vella laqet it-talba l-ħelsien mill-arrest u imponiet numru ta' kundizzjonijiet stretti. Eġizzjan ta' 61 sena resident il-Fgura nżamm arrestat wara li tressa l-qorti akkużat li abbuża sesswalment, fiżikament u emozjonalment lil bintu meta din kienet taħt is-16 sena. Quddiem il-Maġistrat Enmeri Tejk il-qorti semet li l-allegati reati seħħew bejn Jannar tal-2021 u Lulju tal-2023 fil-Ħamrun u f'Ħalsafi, meta l-akkużat kien responsabbli mill-kura tat-tifla. Skont il-prosekuzzjoni, l-investigazzjoni bdiet fl-2025 wara li t-tifla allegatament żvelat l-abbuż lil ħaddiema soċjali fl-iskola li tattendi. Il-prosekuzzjoni sostniet ukoll li f'wieħed mill-allegati episodji iben l-akkużat kien preżenti u allegatament ġie msakkar f'kamra waqt li kien qed iseħħ l-abbuż fuq oħtu. Rodnik Paċ ta' 36 sena resident il-Birgu ngħata sentenza ta' 6 xhur ħabs sospiżi għal sentejn wara li ammetta fil-qorti li laqat uffiċjal tal-leża u baqa' sejjer. L-investigazzjoni bdiet wara li fil-25 ta' Ġunju fil-Belt Valletta daħal rapport ta' hit and run fejn uffiċjal tal-leża ntlaqat minn vettura li baqgħet sejra. Ftit wara il-pulizija arrestat lis sewwieq mhux il-bogħod mill-post tal-aċċident filwaqt li l-uffiċjal ġarrab ġrieħ ħfief. Fil-qorti il-Maġistrat Enmeri Tejk imponiet ukoll skwalifika mill-liċenzja tas sewqan għal perjodu ta' sena.